Miet is-sewwieq tal-mutur li 5 ijiem ilu kien involut f'inċident ta' traffiku fl-Imsida. Il-vittma huwa Mark Vassallo, ir-raġel tal-attriċi popolari Moira Vassallo li ħadet sehem f'bosta drammi popolari Maltin fosthom ingroppi u tfal jiġu bil-vapuri. L-inċident seħħ nhar l-Erbgħa li għadda għal ħabta ta' 8:15 filgħodu fit-triq Marina l-Imsida. Fl-inċidenti kienu involuti żewġ vetturi li kienu qed jinstaqu fid-direzzjoni mill-Imsida lejn il-belt. Jidher li l-inċident seħħ meta l-mutur kien qiegħed jinstaq bejn iż-żewġ karozzi, waħda misjuqa minn raġel ta' 33 sena minn naxxar u oħra minn żagħżugħ ta' 24 sena minn naxxar ukoll. Il-vittma jingħata l-ewwel għajnuna mis-sewwieqa sakemm waslet ambulanza mill-isptar Mater Dei. Huwa ġie operat mill-ewwel bil-kundizzjoni ta' saħħtu tiġi ċertifikata li kien fil-periklu tal-mewt. Fi-stqarrija l-Pulizija konfermat li Vassallo sfortunatament tilef ħajtu kawża tal-ġrieħi serji li ġarrab. Tifel ta' 7 snin mill-Isla qed isofri minn ġrieħi gravi wara li l-vettura li kien rikeb fiha kienet involuta f'inċident ta' traffiku li seħħ fi triq Kordin f'Raħal ġdid. L-inċident seħħ fin-nofsija ta' 2 filgħodu meta karozza ta' tip Volkswagen Passat misjuqa minn ġuvni ta' 24 sena mill-Fgura ħabtet f'karozza tal-għamla Nissan March illi kienet qed tinstaq minn mara ta' 35 sena mill-Isla. F'din l-istess vettura kien hemm it-tifel ta' 7 snin. Mad-daqqa Nissan baqgħet dieħla f'vettura tal-Pulizija li kienet fuq il-post minħabba spezzjonijiet li kienu qed isiru. Fuq il-post issejħu membri mid-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili u tim mediku mill-Isptar Mater Dei. It-3 persuni tieħdu l-isptar għal kura bit-tifel ikun iċċertifikat li sofra ġrieħi gravi, il-mara ġrieħi ħfief filwaqt li l-ġuvni ma sofra l-ebda ġrieħi. Fl-inċident intlaqtet ukoll vettura tad-Direttorat tat-Tindif. Ġuvni ta' 22 sena jista' jgħodda b'waħda wara li waqa' madwar Sularoli fl-Imsida. Dan hekk kif minkejja l-indarab gravi il-waqa' se tiġi aktar rar hekk kif seta' jaqa' għat-triq ta' taħta il-bypass. Mistħarriġ li sar irriżulta li l-ġuvni ta' 22 sena mir-Repubblika Ċeka waqa' għolli ta' madwar Sular. Min investigazzjonijiet li saru rriżulta li filwaqt li l-ġuvni kien qiegħed fuq ċint fi triq Victor Denaro għal xi raġuni waqal fuq ċinta li tagħti għal fuq triq Mikil Anton Vassalli. Fuq il-post tal-inċident għatfadal biss Sarloċċu Beritta li jimmarkaw il-post fejn waqa' l-ġuvni waqa' li se tiġi fermar. Fuq il-post issejħu membri mid-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili kif ukoll l-ambulanza sabiex jassistu lill-vittma. Huwa ttieħed l-Isptar Mater Dei fejn aktar tard ġie ċertifikat li qiegħed isofri minn ġrieħi gravi. Ġuvni ta' 25 sena ndarab gravi wara li baqa' dieħel f'barikati tal-ġebel fil-Marsa. L-inċident seħħ l-ħabta tal-4:30 fi triq għal Domoro l-Marsa. Jidher li l-inċident seħħ wara li l-ġuvni tilef il-kontroll tal-vettura u baqa' dieħel fil-barikati tal-ġebel li hemm fl-istess triq fid-direzzjoni lejn il-belt. Fuq il-post issejħet ambulanza li ħadet lix-xufier l-Isptar Mater Dei fejn aktar tard ġie ċertifikat li qiegħed isofri minn ġrieħi gravi. L-investigazzjonijiet tal-Pulizija dwar dawn l-inċidenti għadhom għaddejjin.